ta' daw kollha li intom fuq il-Facebook u YouTube illejla bdejna daqsxejn tard imħabba l-ammont ta' traffiku li kien hemm barra fit-toroq ta' Malta minħabba anke xi toroq kienu magħluqin, il-mini magħluqin u għalhekk domna daqsxejn ma bdejna llum forsi tgħidu kemm bdejna tard illum għandkom raġun. Anyway, jaqbdu l-Bibja f'idejkom u għajdet it-talba warajja minn qalbek. Ejlu mulej Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi mulej Qaddis li tatini dan il-privileġġ biex nisma' l-kelma ħajja. Qaddisa tiegħek mulej. Irċivi mulej glorja u nur f'dak kollu li nisma' u nagħmel f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Spiritu Santu, kellimni, għallimni f'isem Ġesu. Amen. Halleluja. Illum ħanamel messaġġ, ħanibda messaġġ li forsi dum sejr ġimatej u forsi l-iktar tlieta fuq il-Knisja sopranaturali u nixxikom li intom tarfu, number one, aħna llum meta ħan nirreferu għall-Knisja jista' jkun qed nirreferi b'mod ġenerali ma ħan nispeċifika jew nkella ħan nitkellem iktar fuq il-Knisja River of Love u fuq il-Knisja li Alla Kristu kellu l-intenzjoni li jibni. Il-Knisja tal-Alla mhijiex xi sistema ta' reliġjon. Ovvjament hemm ordni divina iva fil-Knisja, hemm prinċipji iva, hemm xejdu la hierarchy, hemm kif tista' tikber sewwa, kif tista' tavvanza mhux bħad-dinja, jekk titavvanza titaffiċ. Iktar ma tinżel, iktar Alla jolik. Fid-dinja bil-kontra. Tara l-min ħataffiċ madwarek biex titla' inti. Imma l-ikbar wieħed foskom Ġesu jgħid irid ikun għaddej. Amen. Meta ngħidu navvanzaw jiġifieri nimmaturaw, nikbru, mhux għax hemm xi grad, jew xi stilel, jew xi pożizzjonijiet li inti tilħaq l-ikbar pożizzjoni li inti jista' jkollok fis-saltna tisejjaħ hija wlied Alla. Sons of God. That's your already. You don't earn that, you receive that as a gift. Dik ma badix għax inti tagħmel xi ħaġa, dik inti tirċivija bħala don, bħal mawlidi, dak kollu li għatija ju għataħħom sempliċement għax huma wlidi. That's it. Mhux għamlu xi ħaġa, għax huma wlidi għax twildi minni u minn Marti, dak kollu li għatana u għataħħom. U jekk inti mwulet miġli, dak kollu li għatalla għatijak. That's it, dik hija l-verità. Sawa, alleluja, dak forsi li intom ġodda u ma tifmux tfisser dik, ħassa żgur m'għandix il-ħin biex nispjegalkom, imma fuq il-Facebook u fuq il-YouTube tagħna speċjalment hemm messaġġi fuq il-wirt tiegħek fuq Kristu. Xi tfisser li inti jkollok wirt glorious. Xi tfisser li inti tkun f'patt ma' Alla, ħaġa waħda ma' Kristu. Kull nhar ta' erba' nitkellmu fuq spiritu, ruħ u ġisem. Tkellimna, insomma. Ħamorru fi ktib tal-Apokalissi kapitlu 19, morru l-Apokalissi kapitlu 19. Number one, il-Knisja hija l-idea tal-Alla. Il-Knisja hija il-poplu tal-Alla. Issa simgħuni x'ħanidilkom. Bħalma tkellimna kemm il-darba u bħalma tgħid l-Iskrittura, ma jfissirx li għax inti tmur il-Knisja ant il-poplu tal-Alla. Ġifieri tista' tkun tmur ġo binja, tista' tmur ġo iglu, tista' tmur ġo garax u tista' tmur ġo katedral. Ma jfissirx li inti sirt il-Knisja b'daqsiet. Il-Knisja huwa l-poplu ħaj tal-Alla, l-ġebel ħaj li qed jinbena permezz tal-Ispiritu Santu, nies li huma mwilda mis-sema, mismewwiet u għadna kif qassam dak il-ktieb twelid mismewwiet. Halleluja. Allura il-Knisja li Kristu kellu f'moħħu hija Knisja bl-istess natura, bl-istess DNA tiegħu. Hija l-istess tinsiex li Kristu għamilna bħalu bl-istess spiritu tiegħu, bl-istess natura tiegħu. Allura Ġesu qed jipprepara Knisja. Imma llum rid nitkellem minn punto di vista ta' il-Knisja apostolika u apostolika bħalma tkellimna il-ġimgħa l-oħra. Number one tfisser bit-talim fuq it-talim apostoliku li ġej mill-apostli li tista' ssibu kollu fit-Testament Ġdid. It-talim jiġifieri apostoliku tfisser li ġew mibgħuta.
U apostoliku u kol tfisser li ġej mill-apostli. River of love tolqot dawk it-tlieta l-huma. Il-kelma apostoliku tfol tfisser knisja li topera fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Li mhux saret mużew tal-antikatajiet, imma hija knisja ħajja fejn il-qawwa tal-Ispiritu Santu jopera. Amen. Da għaliex għax jekk inti tkollok eżempju ta' xi tfisser u kif għandha tidher il-knisja, fejn titħares? Fejn tħares? Jekk inti tkollok diżin idea ta' x'kellu f'moħħu Kristu ta' knisja, fejn tħares? Titħares lejn l-atti tal-apostli u lejn Kristu. Għax il-knisja tintixbaħ lilu sewwa u trid topera bħalma opera Kristu. Amen. Jiena u inti imwilda minnu, imwilda mill-ġdid. Ftakru bħalma l-ewwel Adam Alla ħareġ il-leva minnu, it-tieni Adam Alla ħareġ il-knisja minnu. Halleluja. Għalhekk jiena u inti għandna l-istess natura, l-istess spiritu, l-istess destin. Halleluja, glorja l-Mulek Qadis. Għalhekk il-knisja veru mhix knisja naturali, imma hija knisja soprannaturali. Kulħadd jgħid il-knisja ta' Kristu hija knisja soprannaturali. Hija knisja soprannaturali. Ġwanni tlieta dejlek, il-knisja hija mwilda mis-smewwiet. Imwilda mis-smewwiet. Bħal dak li ġej mis-smewwiet hekk ukoll il-knisja. Imwilda mis-smewwiet. U titwilet mhux għax titwilet Malta, u laqas għax titwilet l-Amerika jew whatever. Għax inti tara fil-Kristu bħala verament is-sit u s-salvatur tiegħek. Issa knisja Alla għandu saltna, x'il-knisja wkoll hija parti mis-saltna. Infatti, xi kultant kont inħobb ngħid hekk jiena, il-knisja hija l-qasba li Alla juża jgħinha inti l-qasba biex Alla jkabbar saltna. Amen. Meta inti salva, meta inti ssir verament ta' Kristu, inti mhux biss issir parti mill-knisja, inti ssir parti minn saltna. Amen. U għalhekk l-Iskrittura tgħidlek aħna saltniet, saċerdozju qaddis, amen, u għandna l-istess natura u ċittadinanza minn dak li aħna twilidna. Issa morru fil-Ktib tal-Apokalissi kapitlu 19. Illum ħanibda talim rigward li aħna knisja apostolika, kulħadd jgħid, jiena knisja apostolika. Jiena knisja evanġelistika. U jiena knisja profetika. U knisja kristjana, ovvjament dik l-ewwel qabel kollox. Kristjana żgur. L-ewwel qabel kollox. Ma meta ngħidu apostolika, issa fehmtkom xi tfisser? Meta ngħidu profetika, ħanejdilkom illum xi tfisser? Meta ngħidu evanġelistika ma jfissirx bil-fors fisser evanġelika. Jinstemaw l-istess, jew simili ma mhux l-istess. Evanġelistika ġifieri nies li jmorru jevanġelizzaw, mhux nies li huma sajjieda, mhux isommu l-aquariums. Jesus did not make the church an aquarium. He made them fishers of men, not keepers of aquariums. Amen. Halleluja. Issa l-evanġelika suppost kunu kol evanġelistika, imma mhux neċessarjament. Għax hemm ċertu evanġeliċi li jemnu li jekk Alla jrid isalvak, issalva. Jekk ma jrid isalvak inutli, mhux ħassalva. Sewwa, allura ma jevanġelizzawx. U aħna dik il-knisja u il-knisja m'għandna l-ebda xejn naqsmu. Vera nsejħu l-istess Ġesu, imma nista' nassigurak isek qed tmur bej fast food u 5-star hotel. Amen. Halleluja. U wara li tieħu ħafna fast food taf x'ġrihom, tispiċċa mimli junk. Imma ħankomplu. Mela, fil-Ktib tal-Apokalissi kapitlu 19, vers 10. Isimgħu din. Imbagħad rajt 19, vers 10, sorry. Vers 10. Peress li ħanitkellmu fuq il-profetiku, ħataraw li l-ispiritu profetiku huwa l-ispiritu ta' Ġesu nnifsu. U jien inżilt f'riġleħ qudiemu nxħetna tħqima żdaw qalli le Apokalissi kapitlu 19, 19. Għalli le jiena għaddej bħalek u bħal ħutek li għandhom ix-xida ta' Ġesu,
il-qima għatija lil-Ġesu, għatija lil-Alla. Għax ix-xhieda ta' Ġesu hi l-ispirtu tal-profezija. L-ispirtu tal-profezija hija x-xhieda ta' Ġesu. Knisja ħajja hija knisja kulħadd jgħidha profetika. Kombinazzjoni, jekk intom temlu fil-kombinazzjoni, illum rajt xi videos, kont qed nara xi videos u battom il-xi aħwa. U rajt xi profesiji li ġew profetizzati fuq xi aħwa. U battomlhom. Wieħed minn dawn l-aħwa li qed illum għalli pastor għalli li kien ilu ma jiġi River of Love, kienu d-bedu minn River of Love u issa l-malajra staħħarom l-ura lej River of Love, għalli kontet inħossni li d-don li l-mulej kien poġġa fuq ħajti ma konċet nużax. Bil-fors. Għal-raġuni li knejjes profetiċi huma ftit. Kważi xej. Ejd li kemm il-knisja mmort f'ħajtek li tara nis jipprofetizzawin. Come on, ejduli. Kemm il-waħda rajtu? Mela River of Love għal-unika waħda f'Malta. Mela jekk inti tispiċċa, tinqala minn fejn Alla poġġik, inti ħatitlef dak kollu. Għax imbagħad id-don tal-profezija ma jibqax jitħaddan. Anzi, jiġi maqdar. Jiġi xand, jiġi maħnuq. U għalli, dal-brother għalli kombinazzjoni kif bat li l-videos illum, kontet nitlob mulej, pli nixtieq li nerġa' nibda nħaddan dak id-don, għax wara li kien telqu minn hawnhekk u issa l-mulej reġa' sarħom lura, reġa' sab il-ħajja. Għax il-knisja profetika tfisser il-knisja fejn Alla għadu jitkellem, mhux ħalqulu, anke lil Alla għamlulu il-maskla. Imma dawk ilhom li għamlu mhux bil-Covid għamlu ilu. Għamlu ilu bil-maskla tar-reliġjon magħmula mill-bniedem. Amen. Kemm minnkom ġieli rċevejtu profezija? Olidejkom. Kemm minnkom Alla tokom ħolm profetiku? Olidejkom. Amen. Amen. Kemm minnkom rajtu profeziji twettqu qudiem għajnejkom? You are unique in this nation, brothers and sisters. This is not every church you find in every corner, no? Din hija knisja unika. Għax hija knisja verament iffundata minn Kristu Ġesu. Tgħidli u l-oħrajn, dawk imbagħad jitkellmu għalihom għal din aħlef. Imma jekk inti taf il-kelma tkun taf fejn hemm l-Ispirtu tAlla u fejn qed jitħaddan veru t-tagħlim apostoliku u mhux biex nidgħalmu għax ngħidu l-kredu tal-apostoli, u wkoll nemmen fil-kredu tal-apostoli, imma li tħaddan ukoll il-qawwa tal-apostoli. Mhux fil-qawwa ngħidu la tax-xitan. Hello, anybody home? Amen. Hallelujah. Praise God. Mela, morru fil-ktib ta' l-Atti tal-Apostli. Il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Aħna knisja sopra-naturali. Bl-istess spiritu, bl-istess DNA, bl-istess natura ta' Kristu. Għal dawk li intom forsi għadkom ġodda u għattaraw fuq il-Bibja ħanurilkom mal-ardi. Morru fit-Tieni Pietru, u qabel ma morru fil-ktib ta' l-Atti tal-Apostli, Tieni Pietru kapitlu 1, morru hemmhekk malajr, ħallu norikom fejn tgħidha bl-aktar mod ċar din l-Iskrittura. Vers, Tieni Pietru kapitlu 1, vers 4, bis-saħħa ta' dawn huwa, bis-saħħa ta' dan Kristu tagħna l-eżes u l-akbar ġid li kien wedna biex bih, permezz ta' Kristu, wara li tkunu ħlistu mit-tħaħsir li hawn fid-dinja ħtija tal-ġibd il-ħżina, x'jiġri? Tissibħu fin-natura ta' Alla. F'liema natura? Mhux natura umana. Aħna għandna natura ta' umana, ovvjament, fil-ġisem għandna natura umana. Imma fl-ispirtu mhux natura umana, issa għandna natura ta' Alla. Issa għandna natura divina. Min hu muret mill-ġdid u għandu natura ta' Alla. Għalhekk mela nkunu ħerqana biex ninżidu mal-fid insomma l-virtu.
Mela dik waħda mill-aktar ċari Skritturi, right? Morru Efesin kapitlu 4 malajr, jina d-dinet nejdu man dawk li forsi qed taraw dal-messaġġ l-ewwel darba fil-ħajja tagħkom. Qed tarawni l-ewwel darba, forsi qatt ma smajtu t-talim u l-preachings li jseħħu minn fuq dan il-pulptu, kapitlu 4 vers 24 morru hemm. Tieni Korintin kapitlu 5 vers 17 tgħidlek kull min jingħaqad ma' Kristu huwa kreatura ġdida, huwa ħolqien ġdid fi Kristu. Halleluja. Efesin kapitlu 4 vers 24 din l-Skrittura ma morrizzawa u ddikjarawha fuq ħajjitkom kull jum. Inħobb niddikjaraw niddiġettilkom kemm il-darba u din hija Skrittura li jiena memorizzajt u jiena bl-Ingliż ngħidha kull jum hekk ngħid I put on the new self, which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of truth. Jiġifieri jiena u inti ġejna kreati jisimgħuha. Efesin kapitlu 4 vers 27. U aħna nilbsu l-bniedem il-ġdid. Maħluqa skont Alla, jiena maħluq skont? Fil-ġustizzja, għada mux għedjajlek għal-ħolqin kollha ta' maħluqa kollha, da għedjajlek għal-ħolqin ġdid. Għax mux kulħadd għandu n-natura tal-Alla. Għedjajlek għal-minu minn wilat mġdid aħna kreazzjoni ġdida, ħliqa ġdida, skont Alla. Issa natura tagħna x'għandha? Ġusta u qaddisa. Ġusta u qaddisa. Anyway. Għal-min irrit jitallem iktar, morru għara fuq il-YouTube, il-lezzjoniet li għad għamilt, t-ġamilna 12 waħda, spiritu, inti spiritu għandek ruħu teġ ġisem. Alleluja. Number 1. Kien Alla l-ewwel li ħareġ bl-ideja tal-profeta. Il-profeta x'inhu? Il-profetiku x'inhu? Fid-dinja għaw moviment jgħidulu il-moviment profetiku. Nifima, naċċetta, pero essaċ, meta aħna ngħidu moviment, fl-istessin uqgħod attent għal xi jaħwax number 1 mhux ħajfmuk, jaħsbu li għandkom jinnaf għandek xi tip ta' franchise, jinnaf u titqgħod attent. Però fejn Alla ħadem dejjem kien hemm il-profetiku. Qatt ma waqaf il-profetiku. Alla jitkellem qatt ma joqaf. Amen. Fejn l-Ispiritu Santu jopra, l-Ispiritu Santu x'qal Ġesu, meta jiġi hu x'jagħmel? Jitkellem. Meta jiġi l-Ispiritu Santu x'jagħmel? Imma għal ħafna l-Ispiritu Santu huwa mutu. Qed tifhmu? Mela jekk l-Ispiritu Santu jamaraw u jekk l-Ispiritu Santu jamar fik, ma jistax tkun mutu għax inti diġà għandek xi ħadd li jrid jitkellem. Alleluja! Halleluja! Gloria l-Mulej. Thank you Jesus. Min isimgħuni? Intom l-eżiż Kristjani, daw intom preżenti hawn u dawk li taraw fuq YouTube u Facebook. Timmissjaw ja ħasra, you miss out, you lose out. Titilfu meta intom ma tibqawx imħawlin fil-Knisja Apostolika Profetika fej Kristu jkun ħawlek għax ma jfissirx li għax inti mort il-restorant li ħor bil-fors kien bħal restorant minn fejn tlaq. Jista tgħid illa kemm għandu sit ħalwin daw, illa kemm għandu make-up ħelu dan, illa xi daħka ħelu għandu da, u attent għax inti you're looking at the cosmetics. You're looking at the cosmetics. You're not looking at what God is doing. Hallelujah. And you miss out. And you will never be in your place. Gloria al-Mulej. Fil-ktib ta' Mattew kapitlu 23, morru hemmhekk. Mattew 23. Kemm hawn minnkom temnu fil-profeti tat-Testament il-Qadim, u lejdejkom. Il-profeti tat-Testament Qadim. Ħafna minnkom ma temnux. Jew ma tidux ollu jdejkom. Kemm hawn minnkom temnu fil-profeti tat-Testament il-Qadim. Qed ħasbuni, hawn ħafna minnkom mhux qed ollu jdejkom. Kemm hawn minnkom ma temnux fil-profeti tat-Testament il-Qadim. Mela naf li hawn nies ma jgħidux jgħollu jdejhom għax idnejlu ma molejtu xogħol. Halleluja. Ovvjament, aħna nemnu fil-profeti tat-Testament il-Qadim. Amen. Ma il-profeti tat-Testament il-Qadim jiġdu għal miġġa ta' Kristu sew l-ewwel waħda u basta minnhom jiġdu għal tieni miġġa ta' Ġesu Kristu. Amen. ħafna minn nies jaħsbu li għax issa qegħdin fit-Testament il-Qadim ma lissa nagħlqulhom ħalqhom ma jibqgħux jitkellmu. Għadhom jitkellmu sal-lum hemm minnhom hemm il-profezija tagħhom għadhom iridu jiġu mwettqa fit-tieni miġġa. Amen. Naw dak huwa punt importanti.
Issa mhux kull min jopera fil-profetiku huwa profeta. Qed tifhmu? Fl-ewwel Korintin kapitlu 14, Pawlu jgħid intom il-kol tistgħu tipprofetizzaw. Ma jfissirx li intom il-kol profeti. Jew intom il-kol tistgħu titkellmu bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Għax il-profeta dak li jagħmel, il-profeta u min jipprofetizza jitkellem bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Ftakar meta jkun hemm utterance, kliem mitkellma taħt l-unzjoni tal-Ispiritu Santu, hemm Alla qed jitkellem. Hemm Alla qed jitkellem. Issa ovvjament f'daw il-ġimgħatej jew tlieta ħan nitkellmu u ħan naraw kif inti ma tiġix imqarraq. Amen? Infatti hemm messaġġ kien jismu Profeti Follows u Profeti Ġenwini qiegħed fuq il-YouTube jekk intom ma rajtuhx please morru warawh. Imma ħankomplu nibnu fuq ħan insemmi xi affarijiet ukoll. Mela, x'inhu profeta? Profeta huwa wieħed li huwa mibgħut minn Alla. Kulħadd jgħid, profeta huwa wieħed li huwa mibgħut minn Alla. Imma inti tgħidli anke jiena mibgħut minn Alla? Eżatt, infatti kulħadd kull min huwa mwieled minn ġdid inti diġà mibgħut minn Alla. Infatti li inti tkun parti minn Knisja Apostolika, diġà inti parti minn Knisja li qed tiġi mibgħuta. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Il-profeta huwa wieħed li huwa mibgħut minn Alla sew fit-Testament Qadim u sew fit-Testament Ġdid. Fit-Testament Ġdid l-irwoli jitbidlu daqsxejn għal-raġuni il-profeti tat-Testament Qadim tal-Ġdid, skużawni, il-profeti tat-Testament tal-Ġdid ma jistgħux iżidu xi dottrina mat-Testament tal-Ġdid. Qed tifhmu? Jiġifieri ma jistgħux jiġu b'xi dottrina oħra issa bdew itolbu l-Budda għax hekk qalli Alla, għax issa ngħidilkom mal-ewwel dak ikun profeta fals. Kemm hawn minnkom temnu li hawn il-profeti follows, ħolli dik, hawn il-profeti. Praise God. Mela la temmen li hawn il-fals, by default jeżisti l-ġenwi. Alleluja. Amen. Kemm hawn minnkom ġieli smajtu b'xi profeti follows? Rajtu b'xi profeti follows. Jekk tiftħu televiżjoni Malti, minn filgħodu sa filgħaxija huwa mimli bi profeti follows. Ma daw mhux qed jgħidu li huma profeti, ma meta jiġi xi ħadd u jipprova jiżżoffjetta bi kliem Ġesu Kristu, jikkontradixxi kliem Kristu, għandek miktub minn fuq s'isfel jiena profeta fals u nopera taħt l-ispirtu tal-Antikrist u tħabbix rasek anke jekk ikollu kull arma dwar onqu. U laqas jkollu ngravata, tħabbix rasek laqas. Tifhmu? Jiġifieri biex intom ma tiġġudikawx l-affarijiet bil-qoxra, iġġudikaw l-affarijiet bil-kelma. Amen. Halleluja. Grazie mole. Mela, Matteo 23, Matthew 23. Matthew 23 għad fit-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid? Testament il-Ġdid. Isimgħu xejn il-mulej mela fit-Testament il-Ġdid taħt dispensjoni ġdida tal-grazzja. Vers 34. 34. Vers 34. Dan huwa kliem Ġesu u dan huwa kliem għal dejjem. Jien għalhekk nibatilkom għal meta jgħid jien. Għalih nifsu. Jien nibatilkom profeti u għarrif. Dik il-kelma għarrif jiġifieri teachers. U għallima u kittiba. Mela Ġesu qal li jiena ħanibat u anka fit-Testament tal-Qadim kienu li batom għax Kristu ukoll jidher fit-Testament tal-Qadim. Għal dawk li intom tallimtu fuq il-Kristoloġija, jekk intom smajtu messaġġi, tafu li Kristu kif jidher fit-Testament tal-Qadim anyway. U xi wħud minnhom isimgħuha, xi wħud minnhom toqtluhom, xi wħud minnhom issalbuhom u oħrajn issawtuhom fis-sinagogi tagħkom. What? Fis-sinagogi tagħkom. Jiġifieri l-Kristjani stess ħajperżegwitaw il-profeti d'Alla? Jiġifieri l-poplu tal-Alla stess ħajpersekwita il-profeti tal-Alla. Profeti tal-Alla fit-Testament tal-Qadim min ipperseguitaw. Ejja nibdew b'Mose.
Ma se persekuta. Mux in-nies Alla stess li Alla ħareġ mill-Eġittu. Dak kienu nies Alla ta'. Mbagħad saret id-demonju x'balaħħom l-infer. U tippersekwitawhom minn belt tal-oħra. Ħalebek ħawissikom knisja li qed taraw fuq YouTube, Facebook u preżenti. Biex intom ma tmissux idejkom, tmoddix idejkom fuq nies Alla. U mhux bil-forsi kun profeta u minnu. Ħallebek taqa' fuqkom il-ħtija tad-dem tal-ġusti kollha li xteret fuq l-art ibda minn dem Abel il-ġust sa dem Zakkarija bin Barakija. Anyway, mela Ġesu qal li hu stess ħajbat il-profeti. Morru fit-tieni Kroniki 18. Din hija waħda mill-iktar skrittura popolari f'ħajti għalija. 2 Chronicles chapter 18. Please, jekk int ta' Kristu, vera, mhux qed ngħidlek int reliġjuż, għax reliġjon hawn Malta għandna b'abbundanza u li kieku reliġjoni hija risposta kieku Malta ġenna tal-art. Mela, naf li fil-Ktieb ta' Ġakbu kapitlu 1 tgħidlek li hemm reliġjon pura. Naf li min jieħu ħsieb il-romol u jieħu ħsieb l-orfni. Halleluja. Imma ftakar li aħna mhux nitkellmu fuq reliġjoni, nitkellmu fuq poplu li kull wieħed individwali għandhom relazzjoni pura ma' Kristu ħajja. Amen? Dak huwa l-poplu tal-Alla. Mhux għax immur il-Knisja biex neħlisha. Amen? U mhux dawk li bosta forsi well-meaning, imma bosta li għadhom ibennu għax bambin tila u bambin nieżel, u mbagħad jekk jidaw xi waħda jafu x'ismu Alla. Welcome to Malta. Halleluja. Mela, fit-tieni Kroniki kapitlu 18. Din l-iskrittura ma moralizzawa. Dan huwa ir-raġel Mikija li jiena semmejt il-libni għalih, Mikaja. Imma jiena għamiltulu noqra għala Spanjola biex nsemmuh Mikajas. Halleluja. U jgħid Mikija jew Mikajas jgħid dal-kliem. Vers 13. Halleluja. Kull minu profeta ġenwin talla irid jikklejmja din l-iskrittura. Kull minu pastor, evangelist, apostlu, għallim, elder, xjuħ, djakni, isfijiet, sorijiet. Huma minn huma. Lajċi, int minn int. Kien talla veru din l-iskrittura tittiklejmja fuq ħajtek. Daqs kemm hu ħaj il-mulej, dak li jgħid Alla tiegħi. Ngħid. As far as it depends on me, as long as I live, I will only speak what God says. Jien ngħid biss dak li Alla jgħid. U għandek ktieb sħiħ x'jgħid Alla. U għalija li jiena naf xejn dak il-ktieb, għalkemm dejjem għadni titgħallem, ma tantx ħassib profeti folots li ħajt qarqu bija. Anzi ma ħassib la dawjed minnu. U intom poplu River of Love, għax intom imrawmin, intom malmin, u intom mitwajn il-kelma ħajja tal-mulej biex inkom tkunu tafu u kunu kapaċi kif tarblu l-falz mill-ġenwin. Il-moment li jibda jikkontrolixxi jgħidlek il-Bibja mhux tajba llum ta', il-Bibja antika ta', imma dik mhux hekk ta' tfisser, imma dik mhux vera letterali ta'. U mbagħad skużani ta' nispera ħadd ma jħu għalikom, u fil-każ jekk tuħu għalikom intukom il-bxej bl-bejt of Satan. Meta naffendi ħafna ruħi u min jafalla kemm joffendi ruħu, meta int għandek nies sew taħt il-kappa kattolika f'Malta fejn jgħidulek din hija l-kelma tal-mulej u mbagħad minn fom ieħor jgħidulek imma minna ma nemmnu xejn. U mbagħad għandek kappa taħt Knisja Evanġelika fejn jgħidulek ara ma din mhix għallum. Le ma d-doni għaddew. Le ma profeti m'għandhomx iktar, apostli m'hawnx iktar u allura li hawn biss pastor u fil-Knisja Kattolika li hawn biss qassis. Għattifem, għaxak inti kattolku tikber fil-mulej, mela għak titissir xaħġa titissir bil-fors, assis.
Aziz. Ma tistax issir la apostlu, la profeta, la evangelist, la telem, la aspesser, għax l-ebda wieħed minnhom ma jrikonoxxu. Issa, ma rrid noffendi lil ħadd, imma jekk inti ma tħobbx il-verità, inti ma tantx ħadħossok komdu, imma ħanilkom il-verità. Issa l-kelma qasis bħala uffiċċju mhux bħala ministeru, għax aħna kollha qasisin. L-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9, Apokalissi kapitlu 1 vers 6, Apokalissi kapitlu 5 vers 10. Aħna kollha poplu saċerdozju kollha. Imma pereżempju bħala għall-uffiċċju ta' qassis fit-Testament ma jsistix. Għax il-qassis kien biss mat-tempju tat-Testament tal-Qadiem. U kien biss mal-liġi. Kulħadd jgħid li pastor, kompli tkellem il-verità. Thank you mnaletli. Hallelujah. Hello? Jgħidu li ma l-apostli mhux saru qassisin. Mura għal tal-apostli kapitlu 6 u bil-kontra tgħidlek il-qassisin saru disċipli u apostli. Isn't that interesting? Vera, dinja bil-maqlub. U meta tiġi lejn Ġesu Kristu jeġa' ilbek mhux ta' taħt fuq, ta' fuq taħt għax kont tiġa' taħt fuq. U speċjalment meta tiddeċiedi li tgħidina ħanemmen xejn miktub. U bħal profeta Mikea tgħid jiena biex ngħid u jiena nxandar biss dak li jgħid il-mulej. Halleluja. Amen. Mela, kien Ġesu stess, mor fi ktib tal-Apokaliss Luqa kapitlu 11, insomma l-istess ħaġa vers 49 fejn Ġesu jgħid jien nibgħatilkom profeti. Mela Ġesu bgħat profeti jew le? Amen. Tgħid li mhux apostli bgħat. Jekk inti ma taqrax il-Bibbja, m'intix ħadd tkun taf daw il-veritajiet. Li huma ċari għandi daġi m'hemmx x'interpretazzjoni. ċertu nies jaħassu li jgħidu li pastor, imma inti tinterpreta differenti, jiena għażed ninterpreta kull ma naqra ħilek biss. Ħafna nies mhux problema ta' interpretazzjoni m'għandhom, problema ta' qari, qas biss jaqrawha. Qed tifhmu? X'fija interpretazzjoni fejn Ġesu qal jien nibgħatilkom profeti? Hemm xi għand interpreta di? Xi tinterpreta fi? Xi tfisser tgħid pastor? Ħammur nfittixha fil-Grik u fil-Ħibru u tfisser eżattament jien nibgħatilkom profeti. Mela, morru fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4. Efesin 4. Gloria lilek missi qadis. Efesin 4 vers 9. Mela, għal Ġesu qed jgħid, tela xi jfisser dan għajr li hu wkoll niżel fl-inħawi tal-aktar tisfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-semewwiet kollha biex jimla kollox. Isimgħuha għal met jirreferi? Għal met jirreferi. Fit-Testament il-ġdid jgħadux. Dan huwa littra ta' San Pawli l-Efesu. U huwa dak, Ġesu u dak li hu stess ta' lil xi wħud ikunu apostli. Aw knejjes evanġeliċi ma taram kien l-apostli għax ma jemnux li Alla baqa' jibgħat l-apostli. Issa, m'għandix ħin biex niftaħ fuqha di, mhux qed ngħidlek isiru 13 wieħed jew 14 wieħed għax hemm 12 l-apostli jgħidulhom l-apostli tal-ħaruf. Dawk 12 jibqgħu minn issa sal-eternità. Tista' tkun iktar midluk minn Pawlu l-apostlu u 12 li huma f'daqqa. Xorta ma sejx 13 wieħed għax 12 jibqgħu. Qed tifhmu? Imma wara Pawlu ħafna Kristjani li ma jaqrawx il-Bibbja li jippreferu jimxu mat-talim tad-denominazzjoni jew tar-reliġjon milli mat-Testament ġdid li huwa suppost it-talim tal-apostli, ma jafux li fl-atti tal-apostli u fl-iskrittura jissemmew 20 apostlu. Kemm minnkom ma kontux tafu għadi? Mela, apparti 12 jissemmew mill-inqas 8 oħra jew xi 10 oħra. Kemm? Xi 13 oħra, apparti 12. Imma ma joħdux il-posta dawk 12.
Imma jissemgħu profeti, jissemgħu għallima, jissemgħu evangelisti. Ħadd ma juħu għalih, please. Sewwa, ovvjament jekk tuħu għalik, issek tuħu għalik, qed tuħu għalik, mhux għalik qed tuħu għalik minħabba l-kelma, xi l-kelma tgħidha. Jekk aħna nemmnu li Ġesu Kristu għal istess il-bieraħ, Lut kapitlu 13 vers 8, illum u għal dejjem, u aħna nemmnu li Ġesu baqa' jibgħat id-doni tiegħu. Mela, kif jista' jeżistu jiena ħanejdilkom intom kattolċi li qed tisimgħu dan il-programm, qed tisimgħu dan il-messaġġ. Bimħabba. Kif inti temmen it-Testament ġdid u fil-Knisja Kattolika evangelisti ma jissemgħu imkien? Il-profeti ma jissemgħu imkien? L-apostli ma jissemgħu imkien? Mhux ngħidlek it-tnax tal-apostli? Kif il-pastors ma jissemgħu imkien? Il-Knisja Evanġelika bħal, per eżempju, u naf li ħafna minnhom iħobbu l-Alla, bħal ma ħafna kattolċi jħobbu l-Alla wkoll. Imma li tħobb l-Alla ma tiggarantilekx li inti bil-fors qiegħed fil-verità sħiħa. Jista' jkolli għandek biċċa mill-verità. U grazzi mulejta dik il-biċċa ma tiqafx hemm kompli kbir. Jiena wkoll kont il-kindergarten. Madwar 45 sena ilu kont il-kindergarten, hawn ngħid vera. Ma bqajtx il-kindergarten. Komplet tikber. Sewwa, fil-Knisja Evanġelika għandek bosta knisja evanġeliċi, għalhekk jiena niddejjaq nidentifika li nifsi ma' evanġeliċi. Jistgħu jsiru jafu l-evanġelisti kollha tad-dinja li qed ngħidha da. Għax ħafna evanġeliċi jirreġettaw ħafna mit-tagħlim tat-Testament ġdid. Ma jemnu l-doni tal-Ispiritu Santu spiċċaw, l-apostli m'għadhomx, il-profeti m'għadhomx, jeżisti biss il-pastor. Għalhekk kull knisja li f'kliv pastor. Thank God għalmenu daw jemnu f'wieħed, ħafna ma jemnu fl-ebda wieħed minnu. Imma hemm 5 oħra qalbi, hemm 4 oħra ma dawk il-5. Dawk jgħidulhom il-fivefold ministry. Qed tifhmu? U dawk il-fivefold ministry fejn jkunu pastor daw. Intom Alla jkun qed iqajjem foskom profeti u tibda tidher id-dilka profetika fuq ħajtek. Alla jkun qed iqajjem foskom evanġelisti u tidher il-dilka evanġelistika fuqek. Alla jkun qed iqajjem foskom teachers għalliema. Daw mhux qed teachers li jgħalmu l-kindergarten ta' jew jgħalmu il-matematika u l-Franċiż. Daw huma għalliema li jgħalmu b'revelazzjoni tal-kelma Alla, il-kelma Alla. Ġifieri għaliex għax inti għandek fil-Kristjaneżmu għandek Kristjani li żiedu mal-kelma. Żiedu. Kull rispett bimħabba mal-verità. Knisja Kattolika żiedet turrun tal-im li ma ssibux fit-Testament qdim u laqas fit-Testament ġdid. Turrun. Però għandek knejjes evanġeliċi b'kull rispett inħobbukom u jekk għandek il-Kristus salva xorta. Imma fejn jirreġettaw id-doni, għandek knejjes Battisti ma jemnuhomx dawn l-affarijiet. Għandek knejjes oħra Metodisti ma jemnuhomx ċertu affarijiet. Għalhekk niddejjaq noqgħod ngħid jien evanġeliku għax fil-veru sens tal-kelma ma nidentifikax. Jien Kristjan l-ewwel qabel kollox u apostoliku u profetiku u evanġelistiku. Amen. Halleluja. Ħa nispiċċa ftit sekondi oħra, ħalli nkomplu. Morru fi ktib ta' Efesin kapitlu mela 4, vers 11 jgħidek, kull dak li ta' li xuħud ikunu apostli, Ġesu ta' li xuħud ikunu apostli, li xuħud profeti, li xuħud evanġelisti, u l-xuħud rajja u mal-min, hemm 5. Għaliex Ġesu ta' daw il-5? Ġesu kien apostlu, l-Bibja tgħidlek Ġesu għal apostlu kbir. Ġesu jissejjaħ profeta. Nafu li huwa ben tal-ħaj u għalla nnifsu fil-ġisem, imma dawn ma kollu uffiċċji li ma xafihom Ġesu. Ġesu evanġelist. Ġesu kien jissejjaħ teacher għallim. U Ġesu kien jissejjaħ raj, pastor. Amen. Mela daw il-5, jekk il-Knisja tkun sana u b'saħħitha u healthy, kulħadd jgħid healthy. Mhux perfetta, għax perfetta fil-semma ma healthy, daw iridu jagħmluhom, iħadnuhom u joperaw fihom. Healthy. Għaliex għax daw il-5, il-numru 5 tfisser il-kelma grazzja, daw il-5 jagħmlu il-Kristu komplut. Kristu huwa komplut fih kif daw il-5. Amen. Grazzi Ġesu. Morru fl-Atti tal-Apostli issa, kapitlu 2.
Halleluja. Qed joġobkom dan tal-im? Amen. Gloria lil mulej. Grazzi Ġesu. Atti kapitlu 2. Isimgħu vers 17. Inti trid dak kollu li Alla għandu għalik? Għajdil dak taħdek, inti trid dak kollu li Alla għandu għalik? Dil-ġimgħa għamilt frażi fuq il-Facebook, ma nafx jekk indunajtu ix, u għettek kara, min jitħassrek, iħassrek. Min jitċalenġjak, jimmaturak. Jekk inti trid min joqgħod jitħassrek, taf x'qed jagħmlek? Qed jħandikappak spiritualment. Sa mhux qed ngħidlek li ma nimxiex f'kompassjoni ta' miegħek. Mela le, imma mbagħad irid niċċalenġjak bil-verità. Sewwa? Min joqgħod biss jitħassrek, qed iħassrek, mhux qed jgħinek tikber. Inti trid tikber, inti trid tilħaq il-milja ta' Kristu fuq din l-art. Ek tgħid fil-Ktieb ta' Efesjin kapitlu 4 vers 14. Alleluja. Grazzi Ġesu. U jiġri fl-aħħar jiem jgħid Alla vers 14 li jien insawwab li mill-Ispiritu tiegħi fuq kull bniedem. Praise and worship team. Would you please come? X'jagħmel il-mulej jisawwab mill-Ispiritu tiegħu fuq kull bniedem. Int bnedmin hawn ġew. Kulħadd jgħid għalija. Amen. U jħabbru wliekom, x'jagħmlu wliedkom? Iħabru, x'inhi l-kelma ħabru? Jipprofetizzaw. Amen. Ara kemm suppost għandha tkun xi ħaġa komuni fil-Knisja di. Iħabru wliedkom subien u bniet u żgħażagħ tagħkom jaraw deriet. Mhux qed nirreferti għal xi wieħed meta għadu żagħżugħ xi waħda jibda jara d-deriet, jibda jara xi waħda u jara viżjoni daqqa waħda. Sewa, qed ngħidilkom meta jien ikun hemm jiġifieri jkollkom deriet, letteralment viżjonijiet. Jew ħolm profetiku, ħolm ta' viżjonijiet. Ix-xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. Il-ħolm. Xi ħadd riċenti qal li pastor għaliex taħseb li x-xjuħ joħolmu u żgħażagħ ikollhom il-viżjonijiet. Għax ix-xjuħ ikollhom iktar ħin jorqdu mid-dera, allura iktar joħolmu. U kol fuq il-qaddejja tiegħi irġiel u nisa. Isawbu f'dak il-jiem mill-Ispirtu tiegħi u jħabbru. Qed tindunaw li l-Knisja kollha, kulħadd jgħidha warajja, l-Knisja kollha hija magħmula minn nisa u rġiel, sewwa? Il-Knisja kollha jistgħu jħabbru. Jistgħu jipprofetizzaw. Dan huwa l-kliem Pawlu fl-ewwel Korintin kapitlu 14, jgħidlek il-kol kemm minnkom intom tistgħu tipprofetizzaw. Mela l-Knisja vera ta' Kristu suppost hija profetika. Mhux nisimgħu messaġġ u wara nofsija kollox lest, bil-kant, bit-qarbin, bil-kelma b'kollox, u dak taf xejdewlu fast food. And normally, you know what is fast food? Junk food. Hello! Kamma minn kometa ġejtu River of Love tilkom ħaddu mux satej. Satej du moment, Umbat klik flato, ma la tiġadda l-ħin, la tiġadda l-ħin, l-ista kamma d-mala. Vera kamma minn kom ħazajdu l-izdejt. Amen. Amen. Mux ovvja, għax fej għam l-Ispiritu tal-mulej, għam il-ħelsin. Gloria lil-mulej għaddis. Morru fi ktib ta' Esodu kapitlu 7. Esodu kapitlu 7. Esodu 7. Anzi, qabel ma tmorru fil-ktib ta' Esodu 7, morru fil-ktib ta' Atti, fuq l-Atti. Atti tal-Apostli. Kapitlu 12. Atti 12. Ismawa. Kapitlu 13, skużawni. 13. Fil-Knisja ta' Antiochia kienem x'kienem? Profeti u għallima. Barnaba, Xmun, li jgħidulu Niger, mela fil-Knisja ta' Antiochia, mela nafu li kien hemm l-apostli żgur. Imma x'kien hemm iktar?
profeti. Għat iridu nitkellmu ħafna iktar, tafu daw l-affarijiet. Għaxan huwa ġast iċ-ċiras għal-lejla. Jew tqiq. Għadnu għad naġnu. Amen. Mela qed naraw ċar li fil-Knisja fit-Testament il-Ġdid hemm il-profeti. Għaliex din hija importanti pastor? Għax fejn hemm l-Ispirtu ta' Kristu, Apokalissi kapitlu 19, 19, l-Ispirtu ta' Kristu jitkellem. Qed tifhmu aħwa? Jitkellem mill-Ispirtu Santu u għandu nies li jipprofetizzaw u għandu ukoll dawk li jopraw fl-uffiċċju ta' profeta. U fil-Knisja ta' din id-daqs, żgur ħajkun hemm dawk in-nies. Amen? Ħanejdilkom, ħanaqraw l-aħħar skrittura għal-lejla. Morru fi ktib ta' Esodu 7. Esodu 7 u ħanitolbu. Kemm minnkom għandkom mistoqsijiet fuq daw l-affarijiet? Għandkom mistoqsijiet? Għandek mistoqsijiet? Praise God, hallelujah. Thank God. You have questions, God has answers. Meta kont żgħar kien jgħidu li toqgħodx tistaqsi, bil-kontra, staqsi kemm tiflaħ. Għax il-mistoqsija qed turi li int għandek il-ġuħ u tixtieq titgħallem. Min jgħidlek tistaqsix tfisser hekk ara. Ħalli li ngħidlek nimmanipulak jien u nikkontrollak jien u int tagħmel li ngħidlek jien. U l-mulej jgħidlek fi ktib tal-Apokalissi Ġeremija kapitlu 17 vers 5 kemm int misħuk li inti fdajt persuna. Minflok fdajt l-Alla. Esodu 7 vers 1. U l-mulej wieġeb lil-Mosè arani jiena nagħmelek. Simgħuha di morru għamadu għasew, right? Alla għal il-Mosè arani jiena nagħmelek isek Alla għal Farun u Aron il-ħuk ikun il-profeta tiegħek. ċanġa interessanti ġviri il-Mosè kien ħajkun dak li ħajkmanda u peress li Mosè kien il-aqlaq kien ħajtkellem minn flok u mux Aron. Fil-ktista ktib kapitlu 15 u ħan ispiċċaw bdi nwedkom 15 u nitolbu. Issa kull profeta, kull minnu profeta u kull min jopra fid-don ta' profezija u profetiku, irrid ixandar il-Vangelu. Irrid ixandar il-Kristo ta'. Xi ħaġa milli, per esempio, mbagħad naqbdu aktar u naraw fil-Iskrittura aktar tard, kif taraf profeta fals minn ġenwin? Profeta fals, kif tarfu? Kif taraf profeta fals? Imma per esempio, ejn nagħmlu mod aħna f'Malta. Fejn il-maġġoranza ta' Malta il-Bibja ma jaqrawiex, b'inkluż bir-reliġjużi b'kollox, il-biċċa kbira ma jaqrawiex u ma jimx magħha. Mela kif ħajiddixxernu daw min qed jgħid il-verità? Kif ħad iddixxerni? ħanamilkom riga waħda li di qatt ma tistax timmissja jekk timxu magħha. Apart il-kelma tal-Alla ġifieri il-min jgħid li huwa profeta jew jiġi xi ħadd jippretka, da m'hemm bżonn jiġejlek jiena profeta u ħana pretka, mhux ħejlek hekk. Min jippretka? Min qed ixandar. U jekk jiżvijalek għajnejk anke għal sekonda waħda minn fuq Kristu. Eżik. Għax fl-Atti tal-Apostli kapitlu 13, jekk taqra minn vers 1 sa xi bej 15, fil-ktib ta' fil-pajjiż ta' Ċipru, meta mar Pawlu u mar jippretka hemmhekk, sab wieħed profeta. U da beda ifixklu milli xandar il-Vanġelu lill-prokonslu li pratikament il-kbir ta' dak il-pajjiż. Imma Pawlu li anka fl-Atti tal-Apostli believe it or not tgħidilna kien profeta. Tafu li Pawlu kien profeta? Aħna nafuh bħala l-Apostlu l-kbir, ma kien profeta ta'. Issa mhux dejjem, imma ħafna drabi minu jopera bħala apostlu, jopera ħafna drabi bħala profeta wkoll. Però huma distinti l-uffiċċji, però jistgħu jkunu intertwined. Għax fejn l-Iskrittura tgħidlek fil-Ktib ta' Efesin kapitlu 2, tgħidlek il-pedament wara Kristu li huwa l-blata, il-pedament huma l-profeti u l-apostli. Ma insomma anyway, mbagħad narawha.
x'qallu Pawlu li kien profeta verament luk minn Alla jitkellem il-kelma tal-Alla? Qallu ja profeta fals. Qallu li inti qed tikkorrompi u qed tawweġ it-triqat tal-mulej. Ara issa stess qid il-mulejja fuqek u minn issa tama. Mhux ħantik it-tama dan, ħatama. U dak il-ħin il-Bibja tgħidlek aqma. X'beda jagħmel dak il-profeta fals? Beda jfixkel li Kristu ma jiġix ippritkat. F'Malta daw għandna fuq kal-kantoniera. Xi wħud minnhom huma reliġjużi. Xi wħud minnhom fuq pulpti. Minflok jippritkaw il-Kristu, kien hemm wieħed minnhom tgħix kemm għajjartu profeta fals u għedtilu minn qalbi. Għax minflok jippritka l-Kristu, jippritka fuq televiżjoni, il-Bibja ma tistax f'dan, il-Bibja ħrejjef, kodba karga ta' ħrejjef, kif l-istess dal-persuni jitla fuq pulptum bat jgħid din il-kelma tal-mulej. Il-kelma l-istess li ħarġet minn fommu tikkundanna kundimalla. Tgħid li biex kif titkellem hekk, pastor, għax jien apostoliku profetiku. U nitkellem il-kelma tal-mulej biss. Muraraw il-boldness u l-qawwa li kellhom l-apostli u l-profeti. Murara tal-apostli kollu. Ara il-knisja li inti mrobbi fija jew ħafna knies oħra f'Malta, jekk jisbħux, jarbux, l-atti tal-apostli. Ara jarbux. You'll be surprised how many are just there accumulating fish, aquariums. Don't feel sorry. Preach the truth. Ġesu, waħda mill-affarijiet li profeta jagħmel hija li ma jħares lejn wiċċ il-bniedem. Meta Alla abbat il-Eżekjel qallu tħares lejn wiċċu. Min jaf għaliex? Ma naħsebx kienu kollha koroħi. Għalli ma jawwiċ il-kelma tal-Alla. Marru waqraw Eżekjel kapitlu 2. Amen. U Esodu kapitlu 15, vers 20 nifqu għaw. Halleluja. U Mirjam il-profetessa oħt Mose u Aron qabdet it-tambur f'idejha u ħarġet din-nisa u bdiet tfaħħar mulej. Għaliex ma jtqbas sam dimakom. Għax fit-testament il-qadim u inkluż ġdid, mhux biss profeti irġiel jeżistu, anka profeti nisa. Xi wħud minnkom tafu għadi, ir-rwol tal-pastor huwa uniku, għax huwa missier. Imma il-ministeri kollha l-oħra, kollha jistgħu jiġu okkupati minn nisa. Hemm nisa profeti fil-Knisja, hawnhekk għandna nisa li huma profeti fil-Knisja. Issa taġġil x'tamat mhux tibda tgħidilna l-profeta so and so. Għax ħafna drabi min ikun apostlu vera ma joqgħodx jgħid apostlu. Jew ma jgħidx trombi. Issa vera jista' tkun ġenwinament apostlu, u tista' tkun ġenwinament profeta. Però ħalli l-frott tiegħek jitkellem għalik. M'hemm bżonn toqgħod tgħidilna tagħmel il-kardina apostlu prophet. U dan tnejda biex imbagħad ma jmorrux fl-estrem. Għax per eżempju fl-Afrika u fl-Amerika tex kemm intqajt ma nisa irġilu nisa kulħadd profet. Bħalma u min kulħadd apostle. Aw min ukoll għax ngħid pasti. Imma meta nintaqgħu mal-ġenwin imbagħad tinduna bil-fals. Amen. Jekk int Alla seħħlek biex tkun profetu number 1, trid tikber fil-mulej, trid timmatura, trid tissottometti u trid tkun discipled vera. Amen. Obdi, jaqdi. Faħħar mulej, xandar il-kelma tal-la u uri il-frott tal-ministeru li inti tgħid li inti msejjaħ għalih. Amen. Ejn bil-mifqa. U grazzi tal-istennejtu. Grazzi mulej. Jekk inti l-lum jataw u tgħid li pastor, jiena l-lum nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Jekk inti għadek qatt ma twilit minn ġdid, il-lejla jien qedtilkom li dawk li huma mwilda minn ġdid
huma parti vera mill-Knisja talla. Mhux għax tmur il-Knisja, jew xi Knisja tista' tmur il-Knisja Skola ta' Malta bħala biniet. Tkun parti mill-Knisja talla mwilet minn Alla vera bismewit mill-Ispirtu Santu, Kristu tkun is-Sejt u s-Salvatur ta' ħajtek. Jekk inti għadek qatt ma tajti ħajtek il-Ġesu Kristu, jekk inti qatt ma raftu bħala Sidek u s-Salvatur tiegħek, jekk inti għadek m'intix ċert li jekk tmut il-lejla, inti tkun salvat. Jekk m'intix ċert, il-lejla tista' tkun ċert. Hawn xi ħadd il-lejla tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk, hawn xi ħadd għal idejk. Hawn xi ħadd il-lejla tixtieq tagħti ħajtek il-mulej għal idejk. Għal idejk, hawn xi ħadd tixtieq tagħti ħajtu il-mulej, praise God, għandna tnejn min iktar hawn xi ħadd halleluja. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, tixtieq titweled minn ġdid. Mhux qed ngħidilkom issir reliġjuż u laqas qed ngħidilkom inti naqgħod ma' River of Love, qed ngħidlek titwieled minn ġdid. Hawn xi ħadd il-lejla apparti minn dawk l-aħwa. Min iktar? Kulħadd jitlob warajja sa stess. Poġġi jdejkom fuq qalbkom u talbu warajja dit-talba minn qalbek. Minn qalbek, jekk inti fuq il-Facebook jew YouTube tara dal-messaġġ issa, qiegħda talba warajja minn qalbek issa stess. Għidlu Missi Qaddis. Kulħadd jgħidha warajja jgħidha Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi mulej li inti sejjaħtli, salvajtni permezz għad-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek mulej. Mulej jiena llum naraf li għandi bżonn salvazzjoni. Ma rridx nintilef mulej. Ma rridx nitbijat minnek mulej. Aħfil id-nubieti. Imlini bil-Spiritu Santu. Imlini bil-mħabba tiegħek, imlini bil-ġuħ għalik mulej. Għallimni nobod dak li tobod int u għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nħobb il-verità il-pura tiegħek. Mulej għallimni nħobb lilek kif jixxaqlek. Ma llum jien nirċivi s-salvazzjoni tiegħek bil-grazzja, bil-ħnina tiegħek u bil-bitjubija tiegħek lejja li inti urejt. Da mhux permezz tal-mertu tiegħi imma permezz tal-grazzja tiegħek. Għalhekk illum jien salvat, illum jien dnubieti maħfura, illum jien amwilet minn ġdid, l-Ispiritu Santu illum jammar fija, jien ta' Ġesu Kristu, għal-glorja tiegħek missier. Jekk inti vera dit talbetta minn qalbek, jekk vera ta' minn qalbek illum għall-ewwel darba u fissirta minn qalbek, illum jien salvat. Nubedek maħfura, imwilet minn ġdid. U illum il-qoddim id-destinazzjoni tiegħek mhix iktar l-infern. Id-destinazzjoni tiegħek illum hija l-ġenna, halleluja. Għatu ċabċiba kbira lil mulej. Glorja lilek Missi Qaddis. Glorja l-mulej. Pija, ngħidulkom Facebook, YouTube, God bless you, narawkom jekk għal tada fil-ħodu fl-10 jew l-erba li ġej. Halleluja fis-7 ta' flaxija, God bless you, Facebook, YouTube, narawkom. Jekk inti